Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim, il-Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħubti l-Aziz l għedin nofrudi l-Quddiesa għal-Roħ Toni Portelli. U fil-Vangelu l-lum Ġesu ser ifakkarna li jekk aħna għandna xi pis, xi toqol ma nibżgħux immorru għandu. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U għallin tur id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bektejnhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li nisrani ibiet minnu kull ma jtebbal dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisal dan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien wara li Mosè sama l-leħen qalb l-Olliq wieġeb lill-Alla. Ara, jiena mmur għand uliet Iżrael u ngħidilhom, Alla ta' missirijietkom batni għandkom u huma jistaqsuni. X'jismu? Jien xi ngħidilhom? Alla wieġbu, jien li jien u kompla jgħidlu. Ekk jgħidilhom lill-uliet Iżrael, jiena hu batni għandkom. U Alla kompla jgħidlu, ekk għandek tgħidilhom lill-uliet Iżrael, Jahwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, batni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Mur u iġbor ix-xjuħ ta' Iżrael u għajdilhom, il-mulej Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, derli u qalli. Ħsibt fikom u x'qegħdin jagħmlulkom fl-Eġittu. Jiena nwedkom l-intellakom mit-tbatija tal-Eġittu fart il-Kananin, il-Ħittin, l-Ammurin, il-Periżin, il-Ħiwin u l-Ġebużin, fart tnixxi ħalib u għasel. Huma jisimgħu kliemek u int u x-xjuħ ta' Iżrael tmorru għand is-Sultan tal-Eġittu u tgħidulu, il-mulej Alla tal-Ebrej iltaqa' magħna u issa nitolbuk ħallina nitbedu 3 ijiem mixi mid-deżert biex hemm noffru sakrifiċċji lill-mulej Alla tagħna. Jiena naf li s-Sultan tal-Eġittu ma jħallikomx toħorġu mingħajr ma jkun imġiel b'saħħa. Għalhekk jiena immitt idejja u nolqot lill-Eġittu bl-eġubijiet li nagħmel fih. Wara dan il-Farun iħallikom tmorru. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u x'għandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U kattar ħafna il-poplu tiegħu, saħħu aktar mill-edewwa tiegħu, dawrilhom qalbhom biex jobodu l-poplu tiegħu, biex jimxu bil-qerq mal-qaddejja tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat lil Mosè il-qaddej tiegħu u lil Aaron li hu kien għażel, wara bihom eġubijiet ħwejjeġ tal-għaġeb fl-art ta' Ħamm
Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena inserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għax jien ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum, Ġesu qed jagħmlilna stedina. U din l-istedina magħha għandha kundizzjoni. Ejjew għandi intom li tinsabu imħabtin u mtaqlin. Allura jekk hawn xi ħadd minna forsi dalgħodu qed jitħasseb fuq xi affarijiet li għaddej minnu bħalissa hu, jew it-tfal, jew is-saħħa tiegħu, jew is-saħħa ta' xi ħadd jiġi minnu, jew forsi xi kelma li qallu xi ħadd, jew forsi xi dnub, xi ċirkustanza li jinsab fija. Jekk aħna għandna dan it-toqol, dawn il-ħsibijiet, Ġesu qed jgħidilna ejjew għandi u jien inserraħkom. Ġesu qed jgħid dejjem meta aħna morru għandna u ser jagħtina l-mistrieħ. Issa min jgħid imma miegħi mhux jagħmel hekk. Inni nitlob ħafna u għadni m'għandix mistrieħ f'qalbi. Meta jiġri dan, wieħed irid jistaqsi u jgħid imma l-problema x'inhi? Il-problema tista' tkun li huwa jien. Li jien qed nipprova niddetta lil Alla x'għandu jagħmel u imbagħad dik in-nuqqas ta' paċi li jkolli hi l-frustrazzjoni tiegħi. Ġesu meta mmorru ħdejh dejjem jagħti l-fejqan. Jista' jagħti l-fejqan li nixtiequ, l-affarijiet li nkunu nitolbu jagħtihomna. Dik hi xi ħaġa mhux daqshekk normali. Alla normalment iħalli l-proċess tan-natura jgħaddi waħdu, iħalli l-affarijiet jimxu weħidhom, però f'dak il-proċess nista' jien nindanna jew nista' nsib l-Alla fil-ħajja tiegħi. Ħafna drabi din jiddependi minni, jiddependi mill-libertà tiegħi. Jekk jien nintelaq f'idejn Alla, normalment tiġini l-paċi, ikolli dik li jsejħula konsolazzjoni, anke jekk midbatija, anke jekk ikun hemm luġieħ fiżiku. Mill-banda l-oħra, jekk jien nipprova nikkontrolla, nipprova li kollox dejjem tgħaddi tiegħi, hemmhekk se naħbata ma' ħajt u jkolli ħafna uġieħ u frustrazzjoni. U l-kawża ta' dak l-uġieħ ma jkunx Alla imma nkun jien. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej, jenna nifhmu dan li qed jgħidilna. L-ewwel qabel kollox ejjew nagħmlu għatt ta' tama, għax il-Vanġelu ċar ejjew għandi intom li l-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. M'hemmx forsi jien inserraħkom, jekk għandkom dawk it-toqol li tiġu għandi, Ġesu qed jgħid li jagħtina s-serħan u jispjegalna x'it-toqol tiegħu, il-madma tiegħu għandu qalb ħelwa u umli, il-madma tiegħu ħelu u t-toqol ħafif.
it-toqol tal-ħajja meta nimxu bih flimkien ma' Ġesu jeħfif. Li kemm nitolbu l-mlej issa noqogħdu ftit fiskiet, inkunu konxi aktar ta' kif aħna qegħdin nintelqu f'idejn il-mulej, nirringrazzjawh ta' din l-attitudni tal-qalb u nġeddu dik it-telqa f'idejn il-mulej, jekk aħna qegħdin nippruvaw nikkontrollaw u nagħmlu li l-affarijiet jgħaddu tagħna, jew nagħmlu għatt ta' fiduċja u llum nagħmlu għatt ta' tama fil-mulej. Fiskiet nitolbu fuq dan. Bissannu bil-wifqa u resqu t-talb tagħna lill-missierna tas-Sena. Tolbuk Missier ħanina l-Knisja, l-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti biex il-Knisja tkompli twassal dan il-messaġġ ta' Ġesu u tilqa lill-bnedmin kollha f'ismu. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll, mod speċjali għal dawk fostna li qegħdin taħt xi tip ta' toqol tal-ħajja, għatina l-kuraġġ u l-qawwa li nafdaw aktar fik. Nitolbu. Irresqulek Missier ħanin il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju. Nitolbuk kompli jibgħat nies li jkunu ta' konsolazzjoni għal Pellegrini kollha l-aktar dawk imweġġa. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-Sena. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. It-tolbuġ bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irraddulek ħajr. Għax int fi ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna l-koll mal-anġelu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-meħu tijek mulej, nxandru bil-ferħ l minn tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġi tas-salvazzjoni, u rraddu lek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqdu. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Toni, Portelli, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija l-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tħol taħt is-saqaf tiegħi, tgħid kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu. If you had come
Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' piħu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, Tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Beba Carmela, Mawlehnek sebħaj, sabiex tiġi